Dak li ħabbar il-Prim Ministru waqt il-kontroreplika tiegħu għall-budget, jiġifieri li ż-żona tal-White Rocks ta' madwar 450,000 metru kwadru se tinbidel fi spazju miftuħ u aħdar għall-pubbliku, intlaqet b'mod pożittiv ħafna minn diversi NGOs u għaqdiet f'pajjiżna. Fost l-ewwel li laqgħu din l-aħbar kien hemm il-Moviment Graffiti li ddeskriva dan il-pass bħala wieħed importanti u pożittiv għal Malta. Filwaqt li laqgħu wkoll l-istedina biex l-għaqdiet ambjentali jkunu involuti fil-proċess ta' ħolqien tal-park kbir għal familji. Crew ta' One News iltaqa' ma' Andrea Kallus li jirrappreżenta l-Moviment Graffiti fil-White Rocks stess bħala parti mill-proġett f'Design Sekonda li qed jixxandar fuq il-plattaformi soċjali ta' One. U nnota li din hija aħbar mill-isbaħ għal pajjiżna. Aħna meta smajna l-aħbar li l-White Rocks mhux se jiġi privatizzat kif kien hemm il-pjan, ilqajna di l-aħbar b'mod pożittiv ferm. Ġifieri aħna minn dejjem għedna li l-ispazji li huma tal-poplu għandhom jibqgħu tan-nies u jintużaw għal benefiċċju tan-nies. Kallus faħħar ukoll id-deċiżjoni tal-Gvern li Manuel Island tiġi trasformata f'park nazzjonali. Dal-aħħar ukoll tħabbar li Manuel Island se jsir park nazzjonali u naħsbu li hija xi ħaġa pożittiva ferm ukoll u aħna ħerqana li nikkollaboraw biex daw l-ispazji jintużaw bl-aħjar mod. U tem jgħid li bħala moviment lesti jikkollaboraw bis-sħiħ mal-Gvern biex il-park fil-White Rocks jiġi implementat fl-aqwa interess tal-poplu. Ħerqana ħafna anke li nikkollaboraw biex dan il-post ikun wieħed li verament iservi għal benesseri tan-nies. Dan filwaqt li Kallus ħares ukoll lejn aktar kollaborazzjonijiet mal-Gvern dwar il-liġijiet tal-ippjanar.